please. We're going to have a little prayer here now before we get to hear our worship group. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus. Can you hear me way in the back there by the door? We're ready. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you, Jesus, Father. Thank you, Lord. Well, Father, we just thank you and we praise you, first of all, for everything that you've done through these days of your conference. I ask you, Father God, that you would keep in remembrance everything that these people need to know, singularly, and that is new to us or old, for the furtherance of the gospel in these last days. Thank you, Father. We love you, Lord, and we give you our hearts today. Father, you feel. Father, touch us. Help us to be not just sitters and listeners. Help us, Lord, to go out. The Father's heart is for the harvest, and we must speak to the harvest field, whether it's left or right in a restaurant, whether someone is before us or behind us. Lord, we are prepared. You've prepared this church, River of Love, for years, for weeks, months, days. I thank you, Father God, that there is an anointing in this season, in these days of this week. There is an anointing that's different. Thank you, Father God. Thank you, Father God. And as we bow our heads and we thank you, Jesus, that you said yes to the Father to come and die for us, take our place so that we can have all authority on this earth. Let us keep in mind that it's not us, but that it's you that we want to shine like you, look like you, like Jesus looked like you. He only did what he saw you do, and he only said what he heard you say. Let that be us. Let that be us. Especially you all here that are early and ready. We just thank you, Father, for this time. And as we worship, touch the hearts in a different way. He wants to touch our hearts in a different way. So we give all our time, all our mind, and all our hearts to you right now. In Jesus Christ's precious name, amen. We're so grateful that you found us, that you
was grace that taught my heart to fear, and grace my fears relieved. Oh, thank you, Jesus. How precious thing that grace appeared. The hour I first believed. When we've been there 10,000 years, bright shining as the sun. We've known less days to sing God's praise. Oh, thank you, Lord. Than when we first began. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. And I was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. Amazing grace. Was blind, but now I see. كنت أعمى مسا اتنارا. din il-grazzja li deret għalina, grazzi mulej, li ma ħallitniex għamjin, imma li tatna l-grazzja li naraw. U waqt din il-preaching li ħanamlu issa għal-glorja talla, fuq hekk ħanitkellmu. Int x'qed tara. Wara li l-mulej fetħinna jnejna, wara li ma bqajni ġomja, issa qed naraw. Mela tal-aħħar jekk tistu, grazzi mulej, ħanaqra neġu nagħmlu flimkien l-aħħar biċċa. Nkomplu nfaħruh, grazzi Ġesu. Grazzi Ġesu. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Amazing grace, how sweet Grazzi Ġesu. the sound that saved a wretch
poġġu bil-qeda nkunu nistgħu nibdew. U nirringrazzjaw il-mulej għal dan il-ħin li ħajtina flimkien. Grazzi, nixtieq nirringrazzja l kulħadd għal min tasem f'din il-konferenza u għadu qed jagħti. Grazzi ta' kemm kilna tossukom fuq l-intom diġà qegħdin tossukom kilna ħafna u għad baqanna daw iż-żewġ sessions issa wkoll. U nirringrazzja l-Alla wkoll dal-għodu għat li ma stajtx inkun hawnhekk. Ovvjament kont qiegħda fit-talb biex inkompli nisma' leħel il-mulej biex nara li dan il-messaġġ peress li oriġinarjament kien għal-bidu ta' din il-konferenza imma ġi fl-aħħar rrid inkun ċerta li għadu l-istess messaġġ, imma l-mulej konfermali, yes, tibdel xejn. Ġifieri, meta jkollna dik il-confirmation, iktar inkunu konfidenti għax ngħidu yes, mela il-mulej ħajitkellem. So, nirringrazzjak, Mr. Qaddis, li aħna ġast il-vessili tiegħek, mulej, li nkunu qegħdinaw biex through us nisimgħu dak il-leħen tiegħek u nkunu nistgħu ngħaddu il-messaġġi li inti tibat għal din il-Knisja mulej biex inkomplu nikbru iktar f'din il-konferenza li qegħdin nagħmlu ta' fidi. Mela, illum ħanaraw Ġesu xi jrid jallimna b'din l-iskritturi li għandna f'din is-session. Għalem smajna ħafna fuq il-fidi, xini l-fidi, kif naġixxu fil-fidi, prinċipji ta' fidi, smajna ħafna. Imma, da li ħan nisimgħu illum huwa dak li, thank you. Huwa dak li b'xi mod ħanaraw Ġesu kif jitratta ma' kull wieħed u waħda minna bil-fidi tagħna lejh għax il-fidi mhijiex formula essaċ li għandna l-koll nimxu biha, imma kif ħanaraw f'dawn il-passaġġi hija xi ħaġa personali ma' Ġesu. Ħafna drabi ikun hemm skop. Meta aħna nimxu fil-fidi ma' Ġesu, għaliex ma jimxiex ma' kulħadd l-istess. Imma ħanaraw għaliex u blajnuna Alla taqqad dak kollu li smajna u anzi tkompli tippreparana għal dak għal dak li jrid jagħmel il-lejla l-mulej. So, the same Jesus imma huwa l-istess Ġesu, imma his touch kif imissna mhuwiex l-istess. U dan ħanaraw f'dawn il-passaġġi. Ejjew mmorru Mark 8. Morru miegħi Mark 8 u ħanaqraw minn vers 22 sa 26. Hija interessanti hemm għandna xi 2 jew 3 skritturi il-mod kif Ġesu aġixxa differenti fil-fidi ma' nies li kellhom xi sitwazzjoni miegħu. U ħanaqraw fuq ir-raġel Ama. Għalhekk illum xtaqt li nibdew biha din Amazing Grace għaliex dan l-ewwel episodju li ħanaraw hija kif dan ir-raġel Ama bil-grazzja t'Alla ma kienx qed jara, imma ġi jara bħalma naraw mhux fiżikament biss, imma anki spiritwalment. Għax għal Alla iktar importanti li aħna spiritwalment għajnejna jkunu miftuħin beraħ u anki fiżikament, ovvjament, għax nafu li dan li ħanaqraw il-miraklu sar anki fiżikament, thanks God, ġirridna dejjem whole, imma ħanibdew biċċa. U ħanaqraw minn vers 22. U ġi f'Betsajda Ġesu. U importanti di tifmuha, ġibulu raġel Ama. U talbuh bil-ħrara biex imissu. All right? Ġifri qed nagħmel enfasi fuq ċertu kliem għax huma importanti. U qabad minn idejh ir-raġel Ama u ħarġu mir-raħal u meta beżaq
fuq għajneħ, għax din hija oħra, alright? Jiġifieri ħafna drabi ngħidu imma għaliex beżaq fuq għajneħ. U qiegħed iddeħ fuq u staqsih jekk hux jara xi ħaġa. U dak ħares il fuq u qal nara rġiel qishom siġar jimxu. U hemmhekk kittina x'nifhmu li dan ir-raġel ma kienx mitwelid. Ama għaliex għax kieku ma jafx x'inhu kif huma s-siġar. Sewwa, jiġifieri kien hemm xi episodju biex dan ġie għama. U wara dan reġa' qiegħed ideħ fuq għajneħ u Ġesu ġalu jħares il fuq u kien infejjaq. Beda jara lil kulħadd jara ċar prattikament. U batu lura daru straight home billi qallu la titħolx fir-raħal u la tgħid lil ħadd b'dan. Ġifieri f'dawn il-ixtivrus hemm ħafna affarijiet x'nistgħu Ġesu qed jirrivelanna għaliex aġixxa b'dak il-mod. Ġifieri dan kien miraklu kemm xejn mhux tas-soltu kif qegħdin taraw għaliex ġi fi stadji alright, kif fejjaq Ġesu dan ir-raġel u ħanaqra passaġġ ieħor din id-darba minn Matthew 21. Matthew 20. Minn vers 29. U jgħid hekk. U huma ħirġin minn Ġeriko, ġema kbira ta' nies marret tiġri warajh, ovvjament wara Ġesu. U wara żewġ tirġiel omja li kienu bil-qiegħda fil-ġenb ta' triq, kif semaw li Ġesu kien għaddej, għajtu billi qalu omu lej bin David ħenna lina. U l-ġema tan-nies ċanfrithom biex jisktu. Iżda huma bdew jgħidu aktar billi qalu ħenna lina omu lej bin David. Baqgħu jgħidu. U waraw di. U waqaf Ġesu. No matter what, Ġesu waqaf mal-għajta ta' dan ir-raġel u sejħilhom u qal xi triduni nimlilkom. Ġifieri waqaf mal-għajta u saqsihom xi triduni nagħmlilkom. Kellu ħnina minnhom Ġesu u mess għajnejhom. Araw dan il-każ. U minnu fih għajnejhom ħadu d-dawl u marru warajh. X'taraw differenti minn daw iż-żewġ passaġġi? Ġesu li huwa l-istess, m'għandu wiċċħat, tgħid il-kelma, jaġixxi ma' kulħadd, ġifieri ma jippreferi l-ħadd, minn dak u l-ieħor, iħobb il-kulħadd, imma l-dak ir-raġel fejqu b'dak il-mod u mhux mal-ewwel u l-daw ċuppum fejjaqhom mal-ewwel. Mela hemmhekk qed naraw li għad li Ġesu huwa dejjem li kien għadu jibqa' l-istess, imma ma jaġixxix ma' kulħadd l-istess. U hemm raġuni għal xiex. Issa, rrid naqrah dan il-passaġġ biex tnejn daw kollha omja kienu, ġifieri imma ma ġixxix magħhom l-istess ħaġa, imma li rrid niftaħ fuq l-ewwel passaġġ. Ġifieri hemmhekk qegħdin naraw li dak l-ama l-ewwel wieħed ġabuh in-nies. Mela hemmhekk itina x'nifhmu li dan ir-raġel kien ama anki spiritualment. Ġifieri dan ma bla kellu fidi, bis probabbli qabdu ġabuh mingħajr ma isu kien qed jistenna li ħajara xi miraklu, imma hawnhekk qed jgħidilna li dan nies ġabuh u lil mulej bil-ħerqa talbuh biex imissu. Hemmhekk qegħdin naraw il-qawwa tat-talb l-aħwa. Ġifieri qatt ma għandna we underestimate it-talb. Għaliex? Għax meta aħna nitolbu, hawnhekk da issupplixxew għalih. Għamlu supplication għal dan ir-raġel u Ġesu aċċetta qatt ma jirrifjuta talb. Alright, ġifieri hawnhekk qed jgħidilna li daw ġabuh u talbu lil mulej isma' fejqu. U qatt li ma kellux dik il-fidi neċessarja li forsi kellhom it-tnejn l-oħra li rajna fil-passaġġ l-ieħor u li immedjatament il-fejqan tagħhom ġi,
Issa ma rridx nitkellem fuq fejqan, ġifieri żied qed nieħdu s-sugu tal-mirakli minn daw il-passaġġi, imma dal-każ kienu fejqan. Ġifieri jista' jkun xi jkun il-bżonn li aħna għandna, imma dal-każ kienu fejqan. So, mela hawnhekk Ġesu għal xi raġuni induna li dan ir-raġel m'għandux bżonn ifiq fiżikament biss, imma kellu bżonn iktar importanti li spiritwalment jiftaħ għajnejh iktar milli jinfetħulu fiżikament. Issa erħila li u xorta fej u l-miraklu sar fiżikament, imma ejjew naraw x'ġara u x'għamel Ġesu. Meta ra dan il-bżonn. Dik l-ewwel waħda li nifmu, it-talb. It-talb kemmu importanti li aħna rresqu t-talb tagħna dejjem. U dejjem jiġi mill-qoħ. Ġesu laqaħħa din it-talba. Alla volja dan ir-raġel ma ġiex hu jitlob għalih innifsu. Ma laqaħħa. Ora ma dik importanti. Issa naraw ukoll fiha di li l-kura ġiet gradwali bħalma qed ngħidu mhux istantanja. U aħna nafu li Ġesu ma kellux problema biex ifejqu istantana, x'nafu li ħafna drabi kien ifejjaq istantanjament. Propju huwa dan il-bniedem li kellu problema li tiġi ttekiljata b'dan il-mod. Sewwa, għaliex forsi ma rridx ifejqu istantanjament qabel ma jkun infejjaq u għajneħ jinfetħu spiritwalment. X'jiġri meta l-bniedem ifiq fiżikament ħafna drabi rajnihom daw. Imma minn ġewwa l-inermen tiegħu jibqa' l-istess. Ma jfiqx, anzi ma jinfetħulux għajnejh għal dak li Ġesu propjament irid jagħmel miegħu. Jiġifieri x'jista' jiġri jekk il-bniedem ifiq fiżikament x'jista' jerġa' jmur fejn kien u jerġa' jiftaħ bieb u jerġa' jimrat u s-sajkil ma tiqaf qatt. Imma dik Ġesu ma jridix. Għax Ġesu tagħna huwa Alla ta' ordni, irid iktar milli nfiqu fiżikament li huwa jrid, jew itina dak li aħna qed nitolbuh, whatever it is, imma għalih salvazzjoni, li niddependu minnu, li ninħelsu min-nar tal-infern huwa dak li hu ġib biex jagħmel fid-dinja. Li rassaqna lej il-missier, ikisser dak il-ħajt li kien hemm, li aħna nersqu leħ, li aħna nafdawh u l-iktar nibqu nimxu fil-fidi. Għaliex biex ma nerġux lura għal dak li aħna ħriġna minnu, fil-fatt jekk aħna naraw Ġesu x'għamel. Dan l-ama fejn sabu? Sabu ġo raħal Betsajda li ħarġu minnu. Għaliex? Għax hekk aħna naqraw f'passaġġi oħra insibu wara f'Matthew 11:20-22 insibu li Betsajda kienet misħuta minnu Ġesu. Ġifieri l-ewwel mamel ħarġu minn hemm bideħ. U di wkoll spiritwalment iridu nifhmuha li minn fejn ħareġ da nistgħu nimmaġinaw x'ħajja kien qed jgħix. Fil-fatt ħanaqraw Matthew 11:20-22 fejn jedilna hekk. Imbagħad beda jċanfar li bliet fejn ħafna mill-lemejjel kbar tiegħu kienu saru u ċanfarhom għax ma nidmux. Ġifieri daw li bliet li ċanfar raw il-mirakli ma xorta qalbhom baqgħet ibsa u ma nbidlux. U x'qal Ġesu? Jaħassra lik Korazjan. Jaħassra lik Betsajda, waħda minnhom kienet dan ir-raħal minn fejn ħareġ dar-raħal, minn fejn ġabuh dar-raġel. Għax kieku ftiru f'Sidon li kienu postijiet mimlija wickedness, evil, ġifieri ħażen u l-istess ma aċċettawx it-talim ta' Ġesu, irriġettaw ħansi u l-mirakli tiegħu li jagħmel, għallhom ġabhom fl-istess livell ta' daw li bliet. Ġifieri għallhom għax kieku ftiru f'Sidon, f'dawn li bliet. Saru l-emejjel kbar li sar fikom, li rajtu intom. Ġifieri ħżiena kemm kienu ħżiena daw li bliet. Imma li kieku raw li qed taraw intom ta' Betsajda, daw żmien twililu
nidmu, libsu l-xkora u nxtaħtu fl-irmiet. Ġifieri, tant kienu bsin daw iż-żewġ cities li Ġesu qal li kieku raw il-mirakli li saru f'Betsajda, dan il-post minn fejn ħareġ dan l-ama ta' ġifieri, ukoll kienu jirrendu. Ġifieri ara x'post rid joħorġu minnu. U spiritualment di għandha l-meaning ukoll ir-revelazzjoni tagħha hi li l-ewwel ma jagħmel Ġesu x'jagħmel? Joħroġna minn dak li qegħdin fih. Dak li dari kien iwaqqana fid-dnub konna ngħidu aħna. Ġifieri l-ewwel marit qabel ifejqu alla volja ġabuh in-nies sewwa biex ifejqu biex jiġi jara fiżikament. Imma Ġesu l-ewwel marit joħorġu minn hemm, ovvjament, iwassallu l-kelma, jitwielet mill-ġdid, jirċievi l-kelma, jitgħallem jafdaħ, jisalvaħ, rrid jisalvaħ minn dan mill-ħajja li kien qed jgħix. Ġifieri Ġesu rrid jaqilgħu minn hemm darba l dejjem. Ifejqu mill-lamat li kellu sewwa. U l-iktar ħaġa importanti li jibqa' jimxi fil-fidi fih jafdaħ u jibqa' mfejjaq. Ħafna drabi x'jiġri. Jekk aħna ma naqbdux ir-rut l-erq ta' dak li aħna rridu nifmu naqbdu, nibqu naqu fl-istess affarijiet. U kull darba irridu noqogħdu nfiqu minn hekk u nfiqu minn hekk. Imma Ġesu, he wants to make us whole. Sħaħ. Ġifieri li permezz ta' din il-fidi, anki aħna li qegħdinaw, xorta nafu kemm nafu, qatt m'għandna ngħidu ħani qafaw, dejjem irid jimmaturana biex aħna nilħqu dak il-livell li Ġesu qed jistenna minna. Għaliex? Għax kontinwament qed ngħixu ħajja li għandna bżonn nimxu fil-fidi. Ġifieri, importanti li nifhmu faith is a way of life. Ġifieri, kif aħna rridu ngħixu din il-ħajja. Issa Ġesu qed jagħmililna aktar sempliċi b'dan il-mod, qed jgħidilna biex ma noqgħodux inħarżu kif ħadd ieħor ifiq, ma noqgħodux inħarżu kif ħadd ieħor qala dak il-miraklu jew infetaħlu dak il-bieb. Ġesu qed jgħidlek isma' ejja għandi kif qed jgħid il-dar raġel u nittekil jgħalek il-problema permezz ta' x'għandek bżonn int. L-importanti li meta tiġi għandi tiġi bil-fidi. Issa dan ir-raġel forsi ma kellux, imma għalhekk qal. Right, ħankomplu fuq għadi. Ġifieri vers 23 jgħid, ħarġu mir-raħal. So m'hemmx ċans li ħajibqa' jiddilja magħna fil-ħmieġ u fejn konna, fil-kompromessi li qegħdin. Ħafna drabi għalhekk il-miraklu ma jiġix mal-ewwel bħalma ġralu dar raġel. Kien hemm xi jitnaddaf l-ewwel. Ġifieri da ħarġu mir-raħal. Beżaq fajnieh. Għamel li kellu jagħmel Ġesu. Ġifieri, u dar raġel nisħajjel jgħid, imma da, fimt, għax of all things, taħsbu li m'għaddix minn rasu dan lama u qalma da biex inhu ġej. Mwejja, besqa ġo għajnejk. Seta, seta għallus ma' inti x'inhu ġejja, fej ġibtuni għanda. So, imma beda jara. Tiġa beda jara. Ġifieri, beżaq fajneħ, all right. U Ġesu saqsih, issa qed tara xi ħaġa. Qed tara x'qed nipprova nagħlmek, qed tara x'qed nipprova nagħlmek. Għax li kienet tinteressaħ il-Ġesu hija li da ħajaqbad jifhem xi jrid minnu. Irrid noħorġok minn hemmhekk, itnaddaf, ħanfejqek issa dal-waqt, la taqbad tifhem. Trid tindem, trid issir tafni beda jgħidu, trid tibda issalva ruħek u tibqa' timxi miegħi dak li rridu jara Ġesu. U jekk aħna naraw ukoll issa qabel inkomplu fuq di xtaqt nidħol ukoll f'Luqa 8 biex naraw ukoll miraklu ieħor li Ġesu ittakilja differenti. Mela dak waqafna lissa fej dal-għama Ġesu qed jagħmel miegħu u qed jibda jara. All right? Issa,
ħanaqraw fuq dik il-mara. Tatni xija tad-dem. Kemm il-darba smajnija. Dan huwa miraklu ieħor. Imma naraw kif aġixxa magħha Ġesu u għaliex. U x'inhu l-iskop li Ġesu jaġixxi differenti mal-fidi tagħna. U di jgħid, waħda mara li kienet ilha dbat 12 sena, mela di issa għaddejja minn struggle, turment li kienet għaddejja minnu 12 sena. Min telf ta' dem u li kienet nefqet fit-tobba ġida kollu. Mela di prattikament misset il-qiegħ. M'hemmx fejn tmur din il-mara, daqet minn kollox. U ma setet titfejjaq minn ħadd. Għaliex? Għax il-bniedem huwa limitat. U marret fejn marret ma kellhomx il-mezzi biex jagħtuha dak il-fejqan li kellha bżonn. Issa, id-differenza mill-passaġġ ieħor. Dak ġabuh in-nies. Din hija ġriet warajh. Mhux ġabuha, hija ġriet warajh. U misset it-tarf tal-libsa tiegħu u din id-darba minnu fih waqfet it-tnixxija ta' dem. Minnu fih. Mela din id-darba Ġesu għal darba oħra minnu fih fejja. Bħal marrena ta' dawk it-tnej. L-għamja. Mela, hawnhekk qed naraw storja differenti. Għax imbagħad Ġesu qal min misni. Jiġifieri Ġesu ħass differenti milli ħass fl-ewwel storja fej ħass li dak ir-raġel kellu bżonn iktar minn fejqan fiżiku. Ried li jeħilsu minn idej ix-xitan. Din il-mara malli missitu ħass power ħireġ minnu. Għax fil-fatt meta Pietru qallu u d-disċipli bdew jgħidulu u int qed tgħid minn missek qiegħed f'din il-folla kollha, imma Ġesu qal xi ħadd misni. Kienet xi ħaġa differenti. Jiġifieri araw id-dettall li Ġesu jiddilja ma' kull wieħed waħda ma taqqas inkunu qegħdin nafu aħna, ġifieri, imma l-importanti li ntuħ qalbna u li nfittxuh. Mbagħad ħallih jaħdem kif irid. Ħafna drabi x-xitan jibda tanna qalbna, ma nibdux naraw riżultati mal-ewwel. U nibdu naqtu qalbna, nibdu nedu il-kontra, ġifieri, imma dawn il-passaġġi qed jgħalmuna li Ġesu once li ersaqna leħ, once li kellimnieh, once li tlabnieh, xi ħaġa jkun qed jagħmel. Meta qrajna l-passaġġ ta' dawk iż-żewġ omja, Alla volja bdew jgħidu n-nies u jċanfruhom x'intom tagħmlu wafqu għalfejn qegħdin tajtu. Imma Ġesu waqaf. Kien għaddej ma tax każ dawk li bdew iwafquhom, Ġesu ta' każ lajta ta' dawk it-tnej. Ġesu waqaf. Il-kompassjoni ta' Ġesu dejjem hemm, jiġifieri ejja ma nitfixklux għax forsi ma narawx il-mod kif qiegħed itina dak li għandna bżonn bħalma kien qiegħed jirċievi dak l-ama bil-bżiq ta' Ġesu. Ekk għażel li fejqu. Sewwa, ġifieri ma nħarsux lejn dan l-affarijiet, imma hekk inkomplu fuq din mara xi ħadd misni qal għax naf il-qawwa ħarġet minnu. U x'ħin rat il-mara li nkixfet, meta dil-mara rat li nkixfet, għax hekk immorru fl-istorja tagħha ġifieri nkunu nafu li di qatt ma setet kienet hemm, all right, għax kieku qabduha, insomma dik kienet kontra il-liġi li toħroġ u man-nies fil-kondizzjoni li kienet. Ġifieri ma ukoll warbithom daw l-affarijiet u qalet lej jiena l-importanti li mmur u nirċievi dak li għandi bżonn nirċievi. U Ġesu nduna. Mela din kixfet, resqet imreda għax taf li kienet għamlet xi ħaġa li mhux suppost għamlitha fin-natural, ma Ġesu oġbitu mid-dera, xteħtet qudiemu u qudiem il-poplu kollu il-għala missitu. U kif fieqet f'daqqa. Istantanjament. U għalila d-darba binti, ifraħ. ċifet għox tibza? Ifraħ għandak għal xiex tifraħ għax il-fidi tijak fej itek. Mela Ġesu hawnhekk ra il-fidi ta' din il-mara u feraħ u għalla il-fidi tijak fej itek. Mux l-anointing tijaj. Issa irħila li it was his power,
Imma mingħajr il-fidi tagħha ma seta' jsir xejn. Alla il-fidi tiegħek fejqitek, jiġifieri il-fidi in the right place, in the right time, ġabet dak ir-riżultat u Ġesu feraħ. Ġesu Alla mur ifraħ u kompla jedilha mur bisliem. Jiġifieri dik l-istess fidi li inti irċivejt dak il-fejqan issa għandek bżonna biex inti tibqa' whole, biex inti tibqa' tgħix whole, u fil-fatt anke għamilha he made the path, għamel wittila biex, għax intom tgħidu għaliex għal Ġesu xi ħadd missni. Ġifri da ma kienx jaf bħal Alla li di missitu kien hemm għalfejn jikxifa? Kien hemm għal xejn jikxifa? Kien hemm għaliex li kellu skopa li għad il-mara wkoll. Ġifri di ħadd ma kien se jkun jaf li fiqet. Ovvjament, għax kif kien il-mar tagħha, ma tantx se tmuru ma tantx se turi x'kellha u ma kellix, imma is-sitwazzjoni li kienet qed tiġi fiha ħabba dak il-mart rejected minn kulħadd, aċċettata minn ħadd u dal-affarijiet, rridhom ikunu jafu li hija mfejqa. Ħalli dan kollu ma tibqax tgħaddi minnu. Allura għalhekk ġala tgħid quddiem kulħadd ġara biex kulħadd sar jaf that she was whole. Ma kienx kuntent li ħalli sigrit, wala li fejjaqtaw daqshekk le. Rrid she was whole, mur fisliem. You are whole. Ġifri mhux se jkollok iktar problemi, mhux se jkollok iktar turmenti minn dawn in-nies. U ġismek huwa mfejjaq. Il-dilmara imma l-dak lama kien hemm xi xogħol xisir fih. Ġifieri di apparti dak 12 sena li għamlet it-turmentata, imma kienet ippreparata, she was prepared, ġifieri għal dak li Ġesu kellu għaliha, ma qaditx lura. U din it-talima li jrid Ġesu jallem il-dak lama, ma kienx kuntent li ġast iġibu jara fiżikament, kien jaf li hemm bżonn li malli jiftaħ għajnejh spiritwalment u jfiq fiżikament, da ħajibqa' jimxi warajh, ħajibqa' jimxi fil-fidi u jibqa' whole. U it-talima li jiena rajt f'dawn iż-żewġ skritturi hija li ħafna drabi aħna l-fidi naħsbu li hija xi ħaġa tixela sunfarina hekk, nuża dak il-ħin għax għandi bżonn xi ħaġa u jekk ma nirċivix malaj, mela jew tlabt ħażin, jew Ġesu ma samanix, jew jien naf irid forsi jorini li mhux qed jieħu pjaċir bija, li mhuwiex il-każ, għax in every case li rajnaw, Ġesu dejjem kien disponibbli li jfejjaq. Dejjem, imma il-mod kif ifejjaq huwa differenti, palma qegħdin naraw hawnhekk. Mela, jekk il-fidi tagħna ma tkunx preżenti, u nagħmlu minn kollox biex inkunu f'dik il-preżenza, għax meta nkunu fil-glorja t'Alla, all is possible, kollox huwa possibbli, għalhekk hija importanti ħafna nkunu preżenti waqt il-worship, nkunu mill-bidu waqt il-preaching, biex aħna ma nitilfu xejn. Għax ma nafux kif il-mulej se jmissna, kif qegħdin qed naraw hawnhekk ħafna drabi imiss differenti. Alla volja l-istess Ġesu u jħobb il-kulħadd l-istess, imma għax iħobbna daqshekk jaġixxi differenti ma' kull wieħed u waħda minna. Kif qegħdin naraw hawnhekk. Dak li beda jipprova jgħallem il-dan lill-lama sewwa. Ġifieri he wants to make him whole. Issa, l-ama jekk ma jitallimx, x'seta kien jiġrilu? Kien jitlef il-fejqan, all right. If he goes back, jerġa' minn fejn ġie, jiftaħ bib ix-xitan, la se jibda jerġa' jafda lil Ġesu u għal Ġesu dawn l-affarijiet huma importanti u anke għalina. Għax qatt aħna li aħna mwildin mill-ġdid nafu li l-ġerni tagħna u ħadd ispiċċa l-ġenna. Grazzi Mulej for the amazing grace li tlabna biha u ftaħna biha for his amazing grace għax ma minna xejn ma minna.
li kieku ma kienx il-grazzja tiegħu, nafu fejn ħa nispiċċaw. Imma l-ġerni, il-vjaġġ, ma tistax tgħid kemm ħajkun twil f'din id-dinja. Aħna dejjem nitolbu fuq long life, fuq long life you will satisfy me, imma all right, għat li I pray for a long life, grazzi mulej, imma irrida tkun abundant life. Ma tix tkun xi ħajja mimlija turmenti u struggles. Irridu ħajja li tkun mimlija bħalma wedna Ġesu, bl-abbundanza. Sewwa, mela dak huwa l-iskop. U dan bħal medna vers 24, qed nara rġiel qishom siġar jimxu. Mela issa beda jara, sewwa, qed jara li kif kien qed jgħix, qed jara li kif kien qed jaħseb li kien jiddependi minnu u f'ħajtu issa kellu jinsieħ. Għax Ġesu ġabu nse, meta ħarġu minn ġo Betsajda, minn fejn kien, ġabu nse, isma' m'għandek bżonnhom dawk, kull m'għandek bżonn lili. U beda jara. Beda jara. U hemm Ġesu laħaq l-iskop. Għalhekk imbagħad fiq mat-tieni darba, sewwa, qiegħed tara issa li qed nagħlmek tafda fija li ma tistax tibqa' kif int issa la ġejt wiċċ imwiċċ miegħi, la sar it-talb, resqu lejk, ħriġtek minn hemm ġew, issa qed nagħlmek kif tgħix il-ħajja. Ma tistax tmur fl-istat li kont fih qabel. Jiġifieri il-messaġġ hawnhekk huwa li Ġesu huwa tajjeb. Ġesu huwa mimli kompassjoni. Qatt m'għandna nkunu irrabjati jew naħsbu li ma semaniex. Ġesu he's good. Jiġifieri meta aħna nifhmu li t-tjubija talla. Meta aħna nirċievu t-tjubija tiegħu, il-fidi tagħna taqbad taħdem. Dawn in-nies li rajna apparti dan l-ama għax ma kienx jaf, imma mbagħad fiq għax sar jaf, imma kien ħarsu lejn din il-mara u lejn it-tnejn l-oħra li rajna fuqhom li bdew jgħidu u bdew iċanfruhom, ma kellhomx jitilfu iktar daw. Jiġifieri they knew b'xi mod, isma' dak kien is-soluzzjoni tagħna u Ġesu ma ddiżappuntahomx. Jiġifieri l-aħwa ejja ma nħarsux lej iċ-ċirkostanzi li qegħdin fihom, imma we just, all right, niftħu għal dak li Ġesu irid jagħmel bina. L-iskop li għandu biex iġibna kif irid hu. Il-dik il-mara seta fejn jaqa' biss u ma jgħid xejn, imma interessaħ li l-ħajja tagħha ma tibqax kif kienet qabel. Riġettata, imdejqa kif kienet, rida tuħu l-istat tagħha u li minn issa l-qudiem tgħix ħowl. Imma kien jaf li għandha fidi biżejjed li se tagħmilha di. Ġifieri qegħdin naraw hawnhekk modi differenti. Issa, wara li smajna ħafna prattikament smajna mhux ħażin messaġġi dawn l-4 tiem. Kif nirċievu il-fidi, x'inhi l-fidi, ħafna affarijiet tallimna fuq il-fidi. Imma issa aħna li qegħdin nisimgħu li Ġesu dejjem lest li jintaqa' magħna bil-modi tiegħu, x'qegħdin naraw? X'qegħdin naraw? Jiġifieri bħalma qed jgħid lil dan ir-raġel issa x'qed tara, x'qed jgħidlek Ġesu? Għandek dik il-relazzjoni miegħu li taf fejn irid iwasslek iktar u iktar jekk qiegħda f'xi sitwazzjoni li m'intix tara answers. Ma jistax ikun li hu li Alla ma jkollhomx leħen il-mulej ċar, jew jaraw ċar, m'hemmx konfużjoni u ċpar fil-ħajja tal-ulied Alla. Ġifieri għalhekk qegħdinna x'inti tara, issa jiena orejtek x'irrid minnek.
jekk int qed taqra l-kelma talla, imma ħanaraw iktar. Fi Kristu kull promessa qiegħda hemm. Il-kol kemm aħna nafu smajna kemm il-promessa hemm li ma nafx min qala Beverly jew kemm il-promessa hemm għalina fil-Bibbja. Jiġifieri la qegħdin hemm. Issa, jekk aħna maħniex qegħdin narawhom, mhux torta Ġesu żgur. Sewwa, mela stalina li nitalmu nirċivu bil-fidi dak li ġie provdut lilna bil-grazzja. Jiġifieri kollox huwa provdut bil-grazzja, imma bil-fidi aħna nieħdu. Inutli li hemm kollox lest, jekk ma nitalmux bil-fidi nieħdu dak li Alla diġà provda. U l-ewwel ħaġa semmejna t-talb, irridu naraw it-talb tagħna meta nirsqu lejn Ġesu, lejn Alla l-Missier bil-qawwa tal-Ispirtu Santu, hux qed ikun inline ma da li qegħdin nisimgħu. Kollox provdut bil-grazzja. Ma nistax ngħidlu mulej, tini dak li ju ġiġa promess. Ġifieri ħanoqgħod neqridlu biex itini u nitlob għal dak li ġiġa huwa provdut. You just take. Allura l-mulej qed jgħidlek x'inti tara, x'inti titlob. Itgħallem irċievi, tiddubitax u tgħallem hu. Aqbad hu, we receive. So, issa, xaġa importanti, però, li x-xitan jipprova jisir inna biex aħna ma nimxux f'din l-imbirka fidi kif suppost. Għax dak huwa xogħlu. John 14:27, Ġwanni huwa ktieb li huwa verament sabiħ tal-għaġeb, Ġesu jgħid, inħallilkom is-siliem. Wholeness. Mela li nkunu whole bħalma kienet dik il-mara, Ġesu ħallijinna, siliem. Ħallejtilkom, natikom is-silim tiegħi mhux kif tagħtiwlkom id-dinja. Is-silim tiegħi b'dak li qed nitalmu kif irid Ġesu, kif iridna nkunu sħaħ. Mhux bħalma tagħti id-dinja, natikom jien la tħallux qalbkom titħawwad, lanqas tħalluha titbeżza. Għaliex? Għanna wisq ma wiċċna, ġifieri meta aħna nitolbuh il-mulej ħafna drabi irrid ikun ċert li aħna b'saħħitna li niffaċċjaw kulinkwa problema li tiġi għax fil-ħajja li qegħdin waħda ġejja u l-oħra sejra. Sewwa x'nagħmlu noqogħdu nitkissru kull darba li tiġi problema. Imma is-slim li aħna nafu li we are whole, li għandna l-wholeness huwa importanti. U santikom 7 vrus. Fuq dan is-slim, fuq il-wholeness, x'tedinna u kif ngħixu fih għax tedu li waħna nafu li Ġesu tagħna slim. Ejja, ma kemm ngħixu fih? Għax naħseb hekk insaqsil kull wieħed waħda li hawn ġew, jekk nitolbu, jekk ngħidilkom x'tixtieq l-iktar fil-ħajja, mhux il-paċi u s-slim. Sewwa, mela qegħdin naraw li s-saltna Alla hija waħda ta' paċi. Għaliex? Is-saltna Alla, the kingdom of God is peace. Għax hekk suppost għandna nkunu, dik hija s-saltna, allura is-saltna tax-xitan hija l-kontra, il-biża'. Sewwa, mela ejja naraw fiex qed nimxu. Fil-paċi jew fil-biża'. Jekk qed nimxu fil-paċi, okay, we're good in the kingdom of God. Imma jekk qed nimxu jekk hemm it-turment tal-biża' hija s-salbta ta' Satana. Sfortunatament hemm qed tgħix. Ġifieri għax aħna nafu li x-xitan jiġi biex jisraq, joqtol u jkisser dan il-gift, dan ir-rigal tal-paċi. Ġesu qalilna ħallejtilkom. Qabel tela ħallejtilkom. Ħalli ma titkissrux. U issa hawnhekk ħanaraw 7 prattikament, 7 frus, aktar tikdbuhom jew da imma importanti għaliex għax meta tħossok mtaqqal, meta tħossok id-dinja qed titfarrak fuqek. Dur u ftakar f'dan il-kliem.
Proverbs 4:23. Ħalli inti tkun taf għal xiex qed tgħaddi minn dal-affarijiet. U hemmhekk tedinna bħiltek kollha ħares lil qalbek għax minna joħorġu in-nixxijat tal-ħajja. Issa, bl-Ingliż toħroġ isbaħ għax jgħidlek keep your heart with all diligence. Okay? For out of it spring the issues of life. Sa dal-issues of life. Mela, kif ħankun naf? Taf xem fil-qalb, allora we have to guard the heart, għax inti taf x'żerrija ħallejt titħol. Issa, iż-żerrija li ħallejna tkunx offense, ikunx gergir, tkunx mibeda, huma kollha żerrija li niżlu fil-qalb u issa minna se jibda joħroġ kollox. Għax bħalma qed idilna din il-kelma, in-nixxija tal-ħajja issa minn hemm irdu joħorġu, imma oqgħod attent li ma tniġġux. Dik in-nixxija li ħatorġ, oqgħod attent li ma tkunx imniġsa b'waħda minn dawr iż-żrieraħ li huma mniġsa. Mela number 1, we have to guard. Qalbna ma awtomatikament ma tistax tkun fil-paċi, trid tkun bħilitna kollha. We have to guard it. Din il-paċi li ħallinna Ġesu b'xi mod bil-fidi kif qed jallimna tiġi guarded. Mhix with flow, għax b'xi mod ix-xitan jisraqilna. So we have to guard our heart. Number 1. Dik moħħna dejjem hemm, isma' x'għandi f'qalbi. Meta kun għaddej minn ċertu affarijiet. Okay? Number 2. Live for the kingdom of God. Ejx assaltna tal-Alla, mhux assaltna tax-xitan. Il-kompromessi l-aħwa, il-kompromessi tal-Kristjan iġibuk tgħix fil-saltna tad-dlam ta'. Ġifieri ara għandna Rumani 14:17. For the kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. Bil-Malti jgħidlek għax is-saltna tal-Alla mhijiex ikel u xorb, ġifieri sa mhux qed ngħidu li l-ikel u x-xorb huwa ħażin ta'. Imma huwa ma rridux nagħtu daqshekk importanza l-affarijiet tad-dinja, ġifieri. Imma l-importanti għejx għas-saltna tal-Alla. Min int illum, righteousness minn għamlek Ġesu bil-grazzja tiegħu, bint iben Alla, dik għandha tkun importanti u li tagħti eżempju li int bint u iben Alla sewwa is-slim li qed insemmu ara li qed tgħix fih u l-ferħ tal-Ispirtu Santu. Ġifieri dik hija issa u għejx għaliha. Għejx għaliha ħalli n-nies jarawha fik u jkunu jriduha. Mela number 2, ara x'ġablek Ġesu u għejx fih. Is-saltna tiegħu. L-affarijiet tad-dinja jafu jlelxu għal ftit. U mbagħad kif jgħiduha jissaddu xorta. U jitmermru jiġu fix-xejn. Mela ejjew ninvestu fl-affarijiet tas-saltna. Number 2 dik. It-3 qegħdin naraw kif inżommu slim, il-wholeness. It-3 trust and believe in the hope God gives you. Mela inti trid issa tafda. U temmen, għax ħafna drabi hemm nifqu u niżbaljaw, ma nibqux nemnu. Right? Ma nibqux nemnu dak li hemm miktub ġibla deħl id-dubi. Mela, x'jedinna Rumani 15:13. Issa Alla tat-tama qed jgħidilna miktub Alla huwa tat-tama m'għandniex qatt naqtu qalbna jimlikom b'kull ferħ. Semmi l-ferħ li għaw. Kull ferħ jimlikom bih. Mela Alla ta' slim, Alla jimlik b'kull ferħ u slim fil-fidi imma billi inti temmen. Issa, meta qed ngħidun billi nemmen, ħafna drabi, meta jiġi xi saram, nibdu nixxejkjaw. U hemmhekk għandna nidħlu, nsabtu saqajna mal-art, ngħidulu no, you are under my feet. Għax nafu li dik hija legali. Dik li qed tiġi kontra li mhijiex parti mis-saltna tal-Alla hija legali. U rridu nuru lit-tentatur tagħna li mhux se nħalluh. Alright, jiċċajta mal-affarijiet tagħna. Ġifieri importanti dik hija l-fidi. We have to xorta rridu nibqgħu għaddejjin bit-tama f'Alla.
Il-kelma Alla hekk qed tgħidilna mela issa is-slim fil-fidi billi temmen biex inti toktor u tkompli tikber, mhux tmur lura, tmur il-qudiem fit-tama permezz ta' xiex tal-qawwa tal-Ispirtu Santu. Għamilna sħaħ jaħsra mingħajr l-Ispirtu Santu kemm ngħidlu grazzi mulej li tajtni l-ikbar ħabib li stajt tajtni. Esperjenzaw l-Ispirtu Santu. Għax il-ħin kollu jiftaħ il-bibien. Meta tfittxuh, jiftaħ il-bibien għal dak li inti trid tara. Ħafna drabi għalhekk din semmejta inti x'inti tara, għax ħafna drabi nibdu naraw affarijiet li aħna rridu naraw. Ma nistux inkunu f'dak il-livell. Aħna rridu naraw dak li Alla poġġinna f'qalbna, nkunu nafu li poġġijunna f'qalbna, għax huwa skont il-kelma tiegħu sewwa. U mbagħad tixtieq dak l-affarijiet u tara. Għalhekk aħna ngħidu delight in the Lord and he give us the desires of your heart. Għalhekk aħna ngħidu delight kif tgħidha bil-Malta tpaxxa, le. Ix-xennaq. Itaxxaq, eżatt. Itaxxaq bil-mulej. Itaxxaq, tifraħ fih, temmen, tridu u mbagħad jagħtik ix-xewqat ta' qalbek imma għaliex? Għax imbagħad isiru u l-kelma tiegħu dak li isiru f'qalbek u jagħtihomlok. L-affarijiet li huma tiegħu u li qegħdin f'qalbek ibqa' żguru ċert li ħajtihomlok. Għalhekk jgħidlek taxxaq fija għax imbagħad once li inti tkun tridni jien natik kollox. Għax ħafna drabi dak il-vers kulħadd iġibu kif irid għax il-mulej jagħtina dak li tixtieq qalbi. Jiddependi x'kun qed tixtieq il-qalb. Ġifieri hemm differenza sewwa. Mela dik in-number 4 kienet sewwa trust and believe ibqa' akkosta kollox. Il-5 get into the word and let it get into you issa. Ħafna ngħidu iwa naqraw kwart 20 minuta kuljum il-kelma għax hekk suppost le. Aħjar xejn. Għax ħatiġi burden. U burden toqla. U Alla dik żgur ma jridix. Mela hawnhekk qed jgħidlek Colossians 3:16. Let the word of Christ dwell in you richly. Mela, ħalli l-kelma Alla tammar fik. Tqum bil-kelma Alla taħseb fiha. Ħafna drabi tqum biha ddur ġo moħħok vera tiġrilkom hekk. Jekk torqod biha tqum tibda tgħid ara. L-istess ħaġa li rqad biha rġajt tqum biha. Jiġifieri tibqa' tam u tibqalek mal-ġurnata. Jiġifieri dwell biex il-kelma ta' Kristu f'kull erf u f'kull mod tgħinek taġixxi fiha. Jekk ma naqrawix b'dak il-mod ħatiġi just I have to read a book u rrid naqra il-ktieb. Li sa tigwadanja minna di. Xej ma tigwadanja. Mela, il-kelma Alla trid tħallija tidħol fik. U int tidħol fiha. Sewwa, is-6 irridu nifmu, alright, li għandna aċċess għal moħħ ta' Kristu. X'ngħidu aħna? We have the mind of Christ. Sewwa di qiegħda fl-ewwel Korintin 2:16 fejn jgħidilna imma aħna għandna il-ħsieb ta' Kristu. Issa, jekk ma naqrawx il-kelma Alla, kif nistgħu naħsbu bħal Kristu? Il-kelma Alla għalhekk qiegħda hemm biex jorina kif jaħseb Ġesu u nġeddu moħħna u naħsbu bħalu. Ħafna drabi hija qibsa għax biex tibdel dak li inti trabbejt fih għal ma nafx kemm il-sena, trid imbagħad iddawru kontra. Għax kull ma hemm miktub kważi kollu kontra dak li qed ngħixuh. So it's not easy. Imma tagħti ħafna rewards jekk aħna rridu nikbru fil-fidi, mela il-kelma hija importanti l-aħwa. Irridu jekk m'għandniex ħin, di kważi f'kull priedka ngħiduha. Jekk m'għandniex ħin għall-kelma Alla u nifhmu xi jrid jgħidilna, ħanibqgħu ma nikbrux. Naslu l-ġenna imma ħatkun ħajja qibsa. Il-mod kif imexxina l-Ispirtu Santu permezz tal-kelma, suppost li qed tagħmlilna ħajjitna mimli ferħ u sliem. So, b'dan it-talim qegħdin naraw li Ġesu
lest biex jintaqa' magħna fil-livell li qegħdin u jollina l-fuq. Jekk aħna lesti li nagħmluha. Ġifri ma naqtux qalbna, issa tallimna ħafna u grazzi Mulej nitalmu ħafna f'din il-Knisja kif nimxu fil-fidi, kif nagħmlu ħafna affarijiet fi Kristu. Ejja ma nibqux hemm. Irridu nikbru. U waħda mill-pilastri li nagħmlu tal-Kristjaneżmu hija propju il-fidi. Hija waħda mill-pilastri li jżomm il-Kristjaneżmu tagħna sħiħ inkella nikkorollaw. Mela dik kienet in-number 5. Is-6, is-7 kien hija let God's peace correct and cleanse you issa, ġifieri dan il-paċi tara li ħallinna Ġesu, jekk hemm bżonn qed jorina li qegħdin fl-iżbal. Kif? L-ewwel Tessalonkin 5:23. U l-istess Alla tas-Slim, da li qed ngħidu li huwa Alla tas-Slim, right? Dan l-istess Alla iqaddiskom, jaħsilkom, sanctifies you, jiġifieri inaddaf. Ma tista' tħalli l-ebda tniġġis. Għax dan l-istess Alla jiridna sħaħ u li lest li jagħmel kollox permezz tal-grazzja irid ineħħi kull tinġis bħalma jrid ineħħi lil dak il-lama minn Betsajda. Ma setax iħallihem. Fil-fatt issa naraw x'qallu fl-aħħar. Mur u terġax tidħol hemm. Għax li kieku mar u reġa' daħal hemm, ma setax ikompli jaħdem miegħu. Ġifieri din it-tip ta' ħajja tal-fidi li qegħdin nitalmu kif ngħixu, fimni mhijiex daqshekk qiebsa jekk aħna nħallu lil Ġesu fit-tmum. Fit-tmum imma. Sewwa, ġifieri ħankomplu din il-vers. Mela dan l-istess Alla iqaddiskom għal kollox u qed jgħid hawn nitlob lil Alla li l-ispirtu kollu tagħkom ir-ruħ u l-ġisem li ġifieri ir-ruħ, il-ġisem u l-ispirtu tagħkom qed jitlob hawnhekk ikunu mħarsin bl-ħtija sal-miġja ta' Sidna Ġesu. Mhix ċajta, ma nafux kemm ħanejxu, ma nafux kemm ħajdhom ma jiġi Ġesu. Ġifieri rridu nibqu imħarsin minn dat niġġis kollu, mhux illum iwa wadale, pitada iwa, pitada levi. Titkun ħajja kontinwa permezz ta' Ġesu biex ma naqgħux dan it-tinġis. Mela hemmhekk rajna. Sewwa, kelma Alla kif il-paċi tista' tidħol tirrenja f'qalbna. L-aħħar ħaġa qabel nasal biex nagħlaq qabel nagħlqu ftit u nfaħru ftit il-mulej. Kif din il-paċi ħatibqa' ġo qalbna? Aħna nħobbu nsemmu vers. All right, submit yourself to God. Resist the devil and he will flee. Mela, is-sottometti ruħek lej Alla, irreżisti x-xitan u huwa jaħrab minnek, vera? Issa, mela jekk inħallu, jekk aħna nissottomettu verament lej Ġesu, submit to Jesus as Lord and Savior, ma nafxaw xi ħaġa ġdida tal-ewwel darba hawnhekk. Le. Imma aħna li aħna Kristjani u ġiġatajna ħajjitna l-mulej, suppost huwa il-mulej, is-sid u s-salvatur. U meta nagħmlu hekk, suppost he's ruling, qed jirrenja, qiegħed imexxi, jikkmanda f'ħajjitna. U fil-fatt qegħdin f'dak l-istat li verament Ġesu, he's ruling, ħanedu, araw. Għax Ġesu, meta aħna ngħidu we submit, he must be ruler. Iġifieri, qiegħed jikkmanda kull erja ta' ħajjitna. Issa, jekk hemm xi erja li mhux qiegħed jikkmanda fiha, mela dik l-erja qed jikkmanda xi ħadd ieħor. Hija l-flesh tagħna li qiegħda fil-kontroll. U meta qegħdin fil-flesh, hemm ix-xitan. Fej jista' jidħol, fej jista' jfarrak, fej jista' jisraq. Allura, l-ewwel ħaġa, we have to make sure
li meta aħna qegħdin nedulu Ġesu, inti s-sit u s-Salvatur tiegħi, imma verament f'kollox l-iktar hekk forsi għaddejjin minn xi ħaġa li maħniex qed naraw riżultat tagħha għandi kull erja taħt ir-rulership, il-lordship ta' Ġesu. Jiġifieri issa qabel tibda il-pritka tal-pastor, jiġifieri u l-era jkollna s-service normali. Però nixtieq li verament li nidħlu daħla fina nfusna. Li tkellimna tant fuq Ġesu u kemm hu tajjeb u kemm jixtieq li jarana ħol. U naraw, u kull erja hija submitted to him. Biex żgur ma nħallu l-ebda erja, all right, taħt il-lordship tal-ġisem tagħna. Għax jekk tkun taħt il-lordship tal-ġisem tagħna, ma aħna nagħmlu xejn. Għax aħna nfallu l-ħin kollu. U bil-grazzja talla li bdejna biha, nixtieq li nagħlqu ftit għajnejna qabel nagħlqu. U sinċerament naraw u nitolbu l-Ispiritu Santu issa jekk hemm xi erja li m'hemmx Ġesu qed jirrenja fiha. Li jekk hemm xi erja f'ħajjitna li he is not ruler there, jiġifieri mhuwiex qiegħed kmand b'xi mod għadna qed nistragiljaw biex intuwilu. So, ejja nagħmluha din il-biċċa, nagħlqu għajnejna and verament infittxu dik il-qalb tagħna u naraw jekk in-nixxijat li ħajħorġu minna li huma n-nixxijat tal-ħajja hux puri. Jew hemm xi ħaġa li hija tad-dinja qed niġġishom. Ħalli nkunu ċerti li l-wholeness tal-mulej qiegħed jirrenja. Grazzi mulej. U fil-waqt li issa li dan kien il-messaġġ li kelli f'qalbi biex naddilkom illum, dak li Ġesu irid jirrenja f'qalbna b'dak it-tali mod li bħal dak l-ama ma jridx iħallina b'xi mod mhux ħowl. Ma jridx bil-Malti innaf isott toqba u l-oħra jħallija miftuħa. Le. He wants u minn hawnhekk minn din il-konferenza hekk Ġesu jixtieq li noħorġu sħaħ. U fl-ispirtu tiegħi qed inħoss li inqumu bil-wifqa l-aħwa. Ħalli l-lejla nkunu l-koll preparati biex jekk għad hemm xi erja li mhijiex sottometta li hija kompletament taħt il-rulership ta' Ġesu u għada taħt il-flesh tagħna il-lejla li ħatkun l-eluq tal-konferenza b'xi mod ħataqa'. U issa li tlabna l-Ġesu biex juri l-erja, nitlobkom taqbdu jitfit u titolbu għal xuxin l-aħwa. Ħatitolbu għal xuxin. Bħalma għamlu dawk in-nies li qabdu jitfit, ħanamlu talba flimkien qabel nagħlqu. Bħalma għamlu dak in-nies u ħadu l-dak l-ama għand Ġesu. U Ġesu ma qalx le. Aċċetta li jfejqu. Issa ħanitolbu biex il-tama ġembek, lill-loħtok, il-ħuk, il-mulej jitih il-grazzja li jakkat hemm xi erja li ma jafx li mhijiex taħt ir-rulership ta' Ġesu, l-Ispirtu Santu jiftaħ u juri issa. Come on, let's pray. In tongues right now, nitolbu Rabbu rassi, come on. Rasceke mendo kodos andare la bekendere le sendere le brende. Roba cassendere le scende chiedere le bedende. La bacanda si camando rolo bocora la basse. Re chiedendere le sceke de dende. Cura sembe che rabandara la sekere le beken. In Jesus, o bokarana nfaħruk mulej. U nirringrazzjak Mr. Addis
ta' dak kollu li qed tagħmel bħalissa. Grazzi Missier li qed tmiss il-qlub f'isem Ġesu Kristu. Nirringrazzjak li qed tnaddaf mulej il-qlub. Grazzi li qed tirrivilja, you're revealing areas, Lord, fej għatem mulej għaddis, memx ir-renju tijak għad, imma tem ir-renju tal-ġisem, jirrenja fisem Ġesu Kristu nkisruħ bil-qawwa ta' ismek mulej bil-qawwa tad-dem tijak issa stess, u nitolbuk Spiritu Santu biex inti tkompli tirrevela għanna mulej għaddis fej nistaw iktar inċedu ħalli nkunu kompletament tijak mulej u tkompli għamilna sħaħ. Grazzi Ġesu, li inti memx muntanja li ma titlax mulej. U memx veli li ma tinżilx għalina mulej għaddis. Biex tarana għawijin u sħaħ mulej. Biex tarana ma jonqosna xej. Grazzi Ġesu li inti kollox tipprovdi skont lana tal-glorja fik mulej Ġesu. Skont lana tal-glorja fi Kristu Ġesu. Ekki provda l-mulej, irċivi l-grazzja. Irċivi l-ħnina ta' Ġesu. Irċivi l-paċi li ġibi xitik. Irċivi l-wholeness tijaw. So we thank you, Father, għal dak li inti għamilt mulej. U li ħadd mulej musa joħroġ minn ġew palma daħal Missier. Aħna nfaħruk u nadurawk, Lord. We praise you, Lord Jesus. Nirringrazzak għal fejqan li qed tagħti. Nirringrazzak li qed tiftaħ l-għajnej spiritwali mulej qaddis u qed tfejja u tneħħi kull amat mulej. Nirringrazzak li qed tfejja mulej il-qlub, qed tfejjaq l-iksma sa stess mulej. Nirringrazzjak mulej li int qed tmiss bil-modi tiegħek kull wieħed u waħda li hawn ġew mulej Ġesu. Skont il-bżonn tagħna li għandna biex kif għandna nersqu lejk. Grazzi Ġesu li inti neħħejt dak il-bib, dik il-portiera li kien hemm bejna u l-Missier biex aħna nkunu nistgħu nidħlu quddiem dan it-tron tal-grazzja li inti ġibtilna mulej. It's all by your grace, Lord Jesus. Kollu bil-grazzja tiegħek, and we declare edulu, now I was lost, but now I'm found. Halleluja, grazzi Ġesu li aħna issa qegħdin naraw dak li int għamiltna fik. Għall-glorja tiegħek f'isem Ġesu Kristu. Amen. Kelma għalikom li qegħdin tarawna fuq Facebook u YouTube. Nemmen li din il-kelma setet kienet għalikom ukoll ta' li intom tiftħu l-għajnej spiritwali dak li tkellimna fuqhom ukoll biex intom ukoll taraw din il-grazzja li feġġet biex tatina is-salvazzjoni u iktar fil-ħajja li Ġesu ġie biex jatina. Ma ġiex biss biex salvana mill-infern. Dik ġiġa biżejjed u ħafna, imma ġi biex jatina l-ħajja u l-ħajja bil-kotra. U qabel nagħlqu nitlob biex min qiegħed jisma' u verament tmiss minn din il-kelma, ejdu dan it-talba miegħi ħalli il-mulej bħalma rajna li ma jirrifjuta lil ħadd, il-ħadd ma jirrifjuta, ikun jista' jagħtikom din il-grazzja li tirċivuh u jagħmilkom tijaw. Mela, mulej Ġesu, nirringrazzjak għal din il-grazzja li inti tajtni li l-lum stajt nisma verament minn int. Tajtni l-grazzja li ftaħt li għajnejja biex nara li għandi bżonnok, li minajrek ma nista la nista nsalva u ma nista namel xej. Ġesu, illum